Il-War of Snarit tajjeb, il-kulħadd, u grazzi tal-li attendejtu l-attività tagħna tal-Aqda tal-Malti. Jiena kit ħankun qiegħed nimmodera din id-diskussjoni hawnhekk. Diskussjoni bejn il-ħbieb kważi għaliex għalkemm lil Anton u lil Sergio li ħafna ma narhom nafu lil xulxin. Lil Sergio kont naħdem miegħu iktar naħseb minn 10 snin ilu għamilna sentej tlieta flimkien. U l-Anton minn dejjem kont inħares lejh, mhux biss bħala missier Sergio, imma bħala l-Anton il-kittieb u kif kulħadd ħafna minna iħares lejh. M'għandix dubju li kulħadd jaf min huma Anton, imma Anton Grasso, awtur ta' iktar minn 52 ktieb, Sergio ħtiġa pubblika żewġ kotba wkoll u wkoll jikteb kotba tal-waħx. U meta ġejna biex nagħtu l-isem ta' din l-attività waħx taħt it-tinda, għaluli biex ngħidha dil ħaġa, għaluli isma' mhux ħajaħsbu li Anton jew inti jew Sergio huma l-waħx li qegħdin taħt propju it-tinda u xek. Imma le, waħx kulħadd jaf li hija ħaġa li tfisser bħal biża' u xek. Allura semmejniha b'dan mod. Matul din it-taħdita wkoll aħna barra li ħansiru nafu lill-Anton u lill-Sergio aktar mill-qrib u se nsiru nafu aktar il-xogħlijiet tagħhom. Se naqtaw ukoll xi kurżità illi għandhom il-kittieba mistiednin tagħna u se jkollna wkoll l-opportunità li naqraw xi xogħlijiet minn tagħhom fejn tlabna lill-Anton jażel xogħol ta' Sergio u viċi versa, Sergio jażel xogħol favorit jew xogħol li jolqtu ta' missieru Anton. Anton, l-ewwel mistoqsija għalik. Il-vjaġġ tiegħek ilu ftit li beda u il-jieli bla qamar huwa l-ewwel ktieb li ppubblikajt fl-1974. Kif tiddeskrivi din il-mixja tiegħek bħala kittieb minn dak iż-żmien law? Sallu, mejja ngħidu hekk. Ħanitkellem fuq il-ktieb l-ewwel. Il-ktieb meta bdejt jien naħseb li kien ifisser aktar milli jfisser illum. Ħanejdlek għaliex. Kienet dinja inqas kummerċjalizzata. Malta tlaqqat ftit minn pajjiżi kbar, allura Malta kienet ukoll inqas kummerċjalizzata. Computer ma nafx kien jeżisti, għalija llum maqqas jeżisti għax jiena tantin ignorant fejn tidħol teknika li laqas il-kodba tiegħi kollha jiena kollha ktibthom fuq typewriter daqshekk għandha satidi daqsi illum ma taħdimx. Jiena kważi waqaft naħdem ukoll, naħdem ngħix mhux naħdem. Imma il-ktieb naħseb dak iż-żmien kien jinbih iżjed. Il-produzzjoni u l-kwalità tiegħu tiebet ħafna fil-fema tiegħi. Produzzjoni, arti fil-ktieb. Ktieb qablu ma barra u tgħid isek qed tara xi ħaġa ta' barra. Meta bdejt jien fid-1974 l-ewwel ktieb niftakar kont nippubblikhom il-kodba tiegħi il-Luxpress, il-Ħamrun. Faċċata ta' San Giuseppe. L-ewwel 10 kodba ħriġthom minn Buti. Meta ħriġt l-ewwel ktieb, laqas kont naħdem, u mbagħad bdejt nagħllem. Ftit xhur wara li ħriġt l-ewwel ktieb. L-ewwel 10 mill-ewwel ktieb tiegħi tlift il-flus. Tlift xi ħaġa tal-flus imma tant kelli ħerqa, tant kelli passjoni, tant kelli aggressjoni biex ngħidlek biex il-kitba kienet ħajti, kienet passjoni. U kont deċiż li nkompli, bil-oħrajn ma tliftx. Ġifieri lajt xi ħaġa żgħira ma tiktibx il-kodba biex tgħix minnhom Malta mhux biex taqla l-flus, mhux se tgħix, taf jiġifieri żgur. Jiena ma rrid nitħaq b'ħadd u rrid ikun sinċer. Issa il-mixja tiegħi bħala kittieb naħseb li jiena bdejt nikteb qabel, inħarbex insomma nikteb. Nħarbex fil-gazzetti, kont kuntent ħafna. Illum m'għadni kuntent b'xejn. Imma llum waqaft bil-kitba.
sajlit minn snin. Jiena kont ngħid darba għamlu li intervista f'gazzetta Ingliża u għadt jiena writing is the lover I never married. It-tfajla li qatt ma żewwiġt. U xi ħud ma femmuhiex di, it-tfajla, meta jkollok tfajla qabel ma tiżżewweġ kull tabel kollox bis-serqa, kollox inżillek għasel, kollox in between the lines stuff, ġifieri meta kollox bis-serqa. Meta tiżżewweġ ikollok dak li tkun trid tiegħek għal ħajtek. Allura il-ħerqa taf tbatti, mhux qed ngħid li għandha tbatti, imma taf tbatti. U dak kont ngħid il-kidba hija passjoni, hija tfajla li qatt ma li dejjem mikluba, li dejjem irrida, li dejjem nixtieqa, li dejjem tagħmel f'ħajti is-sodisfazzjon ta' ħajti. Ma kontx nemmen li se naf nikteb, jien kont nemmen li mmut meta naf nikteb. Għaddejt minn żmien diffiċli ħafna f'ħajti u komplejt nikteb. Imma eventwalment waqaft. Issa naħseb l-aħħar ktieb li ippubblikat tiegħi ippubblikaw l-Horizons u dana 40 sena ta' waħx u aktar, dana it-tfajla tiegħi qablitu li sem għassi semma kont kapaċi ta' ktib nagħmel, għaslitu, fasslitu, xtajtek, 40 sena. Għamilt karriera ta' 40 sena jiena, fej kont nagħmel kollox. Nikteb ħerqa, nikteb passjoni, nikteb brida, nikteb għax bil-fors, nikteb għax irrid, nikteb għax nixtieq, nikteb għax ma nistax ngħix. Jekk ma niktibx. U dal-ktib jiġbor fih karriera ta' 40 sena. Hemm 10 bin-nies li kitbu dwari kif jafuni bħala bniedem u bħala awtur. Niżlilt qed magħhom it-televiżjoni għax għamilt 23 sena, wara li kont nagħllem għamilt 23 sena naħdem it-televiżjoni, niddirġi l-programmi. Hemm għażla ta' kitbit tiegħi, ta' stejjer tiegħi, għażla ta' poeżiji tiegħi u għażla ta' ritratti wkoll. Barra ovvjament dawk l-10 min nies li kitbu dwar kif jafuni bħala awtur u bħala bniedem. Il-mixja tiegħi naħseb li tiebet f'dik li maturità minn meta bdejt nikteb jien kont tifel. Imma l-entużjażmu li kelli nixtieq inħallas miljun lira u nerġa' niksbu. Nixtieq inħallas miljun lira u nerġa' nikseb iż-żożija li kelli għax kont għad niżagħżugħ meta bdejt nikteb. U niftakarni meta għarixt l-ewwel ktib xari sa nofsdari kważi. U meta dħalt tallem ir-reliġjon kont xi ħaġa tfal. Jiena kont tallem fi skola ta' snajja, jiġifieri ta' ma kontx tallem f'xi skola sekundarja u it-tfal kienu ħarsu lejja bħala ma nafx xi ħaġa tallem ir-reliġjon, xari twil, modern dak iż-żmien. Ħriġt l-ewwel ktib ta' stejjer tal-biża' modern. Għax kodba tal-biża, stejjer tal-biża, stejjer gotiċi. Giuseppe Diacolo, per eżempju, kont għaddi qas bdejt jien, kellu sensiela fil-gazzetta deriet u apparizzjonijiet jiena semmejtu fl-Enigma diversi drabi lil Giuseppe Diacolo. Kien raġel bravissimu, jiġifieri kittib jiena ftit jogħġbuni affarijiet f'ħajti, ftit. U dejjem kont naf nażel, però ma jfissirx li kull għażla li għamilt f'ħajti kienet tajba. Għamilt ħafna żbalji f'ħajti. L-importanti li titgħallem mill-iżbalji tiegħek. Jiena ma tantx tallimt mill-iżbalji tiegħi. Dik l-ikbar
l-akbar difett, naħseb l-akbar ħtija tiegħi li. Ma l-mixja tiegħi, ta' sinikit, naħseb li tiebed dik li maturità, ma' żmien. Jiena pubblikajt 53 ktieb f'dil-karriera ta' 40 sena. Qabel waqaft. U hemm 13 il-ktieb li rġajt ippubblikajthom għax kien hemm domanda lihom u spiċċaw, u mbagħad jiġifieri l-ewwel 10 kodba kif għattilkom riċtom jiena minn buti, ma mbagħad kelli diversi pubblikaturi. Diversi, u l-aħħar pubblikaturi kienu il-Horizons, jiġifieri li ippubblikaw li diversi. Il-Horizons ippubblikaw li 6 volumi tal-aħjar stejjer tiegħi li għażilthom jien stess għażilthom mis-27 volum ta' stejjer li pubblikajt. Jien stess, il-ħadd ma rid jażil. U rġajt ktibthom. Ma kontx kuntent bihom, jiena ħadtilkom jiġifieri ma tantx inkun kuntent u l-isbaħ ħaġa naħseb jien li għamilt tul dawn is-27 tul dawn l-40 sena li tallimt il-ħares lejn il-mera u nara d-difetti tiegħi u nsawwat lil nifsi. Nsawwat lil nifsi mhux b'akożiżmu għaliex importanti ħafna naħseb jien li bniedem jara fid-difetti tiegħu, li bniedem jipprova jtejjeb id-difetti tiegħu. Kont kuntent ħafna Alla ħares minn imissli l-ewwel xogħlijiet tiegħi kienu karfusa. Kont nippubblikhom fil-gazzetti, qabel bdejt tikteb regolarment fil-gazzetti, u kont kuntent ħafna bihom. Kont ngħid u niftakar l-ommi qatt ma fiżditni, jiena il-missier tliftu meta kelli 8 snin. U kien hemm mistaqsieni, isma' affettwatek il-mewt ta' missierek, mhux fil-kidba le. Fil-ħajja iva, ħafna u jiġifieri li tgħix bla missier u għalli kona ta' ħajti, missieri u għalli kona ta' ħajti. Nidem li dejjem xtaqtu li tinħobb u għat ma stajt, għat ma kont naf kif ta' 8 snin u bat miet, beta bdejt ikber jien tliftu. Ma stajt, għalxejn tħobb il-xaħat li ma tistaqat taraħ, li ma tistaqat tiksbu, li ma għalxejn. Imma naħseb jien li l-mixja tiegħi tiebed f'dik li maturità. U l-ktieb tieb ħafna naħseb tul iż-żmien, però il-ħerqa sfortunatament battit ħafna, jiġifieri, imma xorta nibqa' ngħid ta' jiena nibqa' ngħid li awtur jibqa' awtur bħal tabib. Anki jekk ma jibqax jipprattika l-mediċina l-professuri tiegħu, jibqa' tabib. Anki pittur, artist, bħal kull artist ieħor naħseb jien bniedem artist. Meta jieqaf jagħmel xi ħaġa, xorta b'xi mod jew ieħor jibqa' dak li jkun. Semmejt ħafna affarijiet li xtaqtu kolli missuhom waqt l-intervista, ma naħseb xi ħaġa li għadna ma ħriġniex hija li Anton Grasso mhuwiex il-kittieb biss ta' stejjer tal-waħx, jikteb ukoll affarijiet oħra. U xi ħaġa li kważi nistħi ngħidha għaliex l-Anton kemm il-darba qrajtu. Imma meta kont qed nirriċerka l din l-intervista, skoprejt li Anton ukoll jikteb il-poeżiji. U biex invarjaw ukoll ftit mill-affarijiet li għandna, nixtieq nistiden il-Lejmi biex taqranna storja ta' Anton Grasso. Le, poeżija ta' Anton Grasso. U biex insiru wkoll nafu aħjar, għażilna il-poeżija il-Grasso li ma tafx. Il-Grasso li ma tafx. Wieħed. Il-Grasso li ma tafx tfittxux fil-kodba ma ssib xejn mit-tifel, raġel. Il-kodba huma ħrejjef tal-adulti, għalkemm huma wkoll l-akbar ħbieb li għandu, iżda ħajtu mhijiex ħrafa. La taqra l-kodba kollha jibqa' ftakru u jitlob li dal-bniedem qatt meżista imnalla fdih l-awtur inkella mmoffa.
dak li nsab fil-kodba parodija u la taqrom u ddurom folja folja, jekk tibki mhux l-awtur iżda l-min nislu. 2. Il-grasso li ma tafx tfittxux fil-kodba għax kull storja li taqra tfakrek f'raġel li bla ma mieti bissu reġar xoxta bit-tifel ta' ġo fih jibqa' jitlajja u saħta. Ħadd ma jifhem l-ironija. 3. Il-grasso li ma tafx tfittxux fil-kodba, il-mulej jaf minnu tassew dal-bniedem u jekk ħaqqux li jola flok jitbaxxa, u jekk ħaqqux jinbena flok jitġarraf, u jekk ħaqqux jitnaqqax ismu f'Malta imqar fuq ħaġra li ma tafx tgħid storja. 4. Il-grasso li ma tafx tfittxux fil-kodba għax Malta ma tafux, diġà stqarrita. Il-bniedem il-magħruf u dak li jikteb, il-bniedem ieħor dellu jgħix ġo moħba, jaqra l-istejjer tiegħu fuq ir-radju u n-nies jisimgħu bla ma jtennu ismu, iżda ħajtu magħluqa f'toqba fonda. 5. Il-grasso li ma tafx tfittxux fil-kodba, m'intix tessib eroj u serraħ rasek m'intix tessib studjus u serraħ rasek m'intix tessib poeta, serraħ rasek, sessib xi ħadd li miet qabel ma twielet. Il-kodba tiegħu biss jibqgħu tifkira, għax għalihom biss u għal xejn iżjed, forsi jagħmlulu l-aqwa epitaffju. Grazzi Amy. Minn dil-poezija laqtuni żewġ versi b'mod speċjali l-aħħar ftit fejn Amy qaltilna l-kodba tiegħu biss jibqgħu tifkira għax għalihom biss u għal xejn iżjed. Qabel naddu għal Sergio, Anton, diġà missejt ftit fuq l-imħabba tiegħek lejn il-kodba, ma minn tant affarijiet allura tixtieq illi tibqa' kważi mfakkar għal xi ħadd illi kiteb il-kodba u għaliex qed tgħid illi għext għalihom biss il-kodba. Jiena naħseb li avolja waqaf nikteb jiena awtur aktar mill-bniedem. U għal-kem sena la 70 sena, jekk nibqa' ħaj, fawissu li ġej, naħseb li jiena tifel aktar mill-raġel. Għalita, minn meta qrati il-poezija, il-grasso li ma tafx, tfittxux fil-kodba. Imma huma biss jibqgħu it-tifkira tiegħi naħseb jien. Jiena naħseb għatlek missier ta' żewġ titfal ħajti ma kienitx bukket fjuri. Ma nistennix li l-ħajja tkun bukket fjuri, nlaqqas taj, ġifieri ma għaddejt minn ħafna affarijiet u ġifieri batejt ħafna, għaddejt żmien mingħajr uliedi, infittixhom ma nsibhomx, infittex lil missieri ma nsibux u nara ċerta karta saħħara bejn missieri, bejn uliedi, ġifieri mingħajr ma triċu. Ma naħseb jien li da tifel li ma kibirx li huwa jien jibqa' mfakkar għall-kodba iva, jiena nemmen li l-kodba tiegħi jibqgħu mera sħiħa ta' dak li għaddejt minnu. Ma ktibx biss xogħlijiet tal-biża', jiġri ismi naf li ħajbqa' marbut ma' dat tip ta' ġeneru nafu da, jiġifieri għax semmi Anton Grasso jgħidulek il-kittib dak li jikteb żgur di, jiġifieri. Imma għandi xogħlijiet oħrajn ukoll. Għandi xogħlijiet li jirriflettu ħajti. Per eżempju, nsemmi romanz għal qalbi immens. Kien spiċċa l-ewwel edizzjoni kien spiċċat jew. U mbagħad reġa' ġie stampat, ħrafa msaħħra. Dak hemm nies li nafhom, ovvjament ħadd ma jaf bihom da jien naf bihom għax bdiltom kompletament, imma il-narrattiva jiġifieri nies li nafhom, nies li ltqajt magħhom, nies li mort magħhom, nies li taf il-rafa msaħħra u romanz veru għal qalbi li ma jidħolx fil-qasam tal-biża'. Romanz għal qalbi immens f'dak li għandu x'jaqsam mal-biża' u għall-kittib. Il-kittib
kont ippubblikajtu l-ewwel darba fl-1981, kelli 28 sena. U dak iż-żmien kont kuntent bih immens. Ma għadda żmien u għandu passaġġi sessuali da kien qajjem niftakar minħarġu, mhux minħarġu, jiġifieri minħallas għalih. Għax dak iż-żmien ma kienx għadu jippubblika l-kodba, Buġelli kien tal-Belt da. Santa Luċija l-Belt. Rakellu ħanutu kien jemmen ħafna fil-kodba tiegħi u kien ħallasom. Mbagħad beda joħroġ jippubblika l-kodba u dak iż-żmien ma kienx imma dak kien ħallsu u kien ġie l-flus dak iż-żmien. U kien hemm nies marru għandu għallu da x'kiteb da. Fetħulu l-paġna u hemm passaġġi sessuali li llum il-ġurnata idejquna ħafna. Għax meta tikteb mhux kemm tikteb, kif tikteb. Fimt? Tant kien espliċitu l-kittieb li imma l-istorja toġobni ħafna. U kont erġajt ippubblikajtu kien imbeħ kollu l-kittieb. Ir-romanzi jiena dak iż-żmien meta kont żgħirien kont tistampa 1000 ktieb u kienu jinbijaw kollha. Ma' żmien ma kienu jinbijaw kollha. Erġajt ktibtu għax l-istorja tibqa' l-qalbi ħafna. U reġa' ħareġ ma nafx istin ilu, ma nafx meta reġa' ħareġ il-kittieb. Bdiltu kompletament, jiġifieri strutturalment. Erġajt ktibtu mill-bidu, kissirtu, farraktu, imma r-ruħ in-nisġa l-istorja baqgħet hemm u nemmen fih ħafna. Tieni edizzjoni nemmen fih ħafna. Jibqa' l-qalbi ħafna. Jiġifieri ismi għalkemm jibqa' marbut mal-kodba tal-biża' naħseb li f'Malta jiena dejjem kont ossjonat mill-istorja tal-biża'. Niftakarni żgħir inħares lej poster tal-films nara l-Christopher Lee jaħdem il-parti ta' Dracula jew Fu Manchu hekk. Kont niġġennen u kien isaħħarni. Il-biża' kien jiġbidni daqs kemm jimbuttani għax imdinem beżjaj ħafna, bdinem kurjuż. Ma l-kurzità qiegħda fl-interess aktar milli biex nitkixxef aktar għax jinteressani s-suġġett. Nitwerwer, niftakar l-ewwel darba meta kont abbati li kont ħalt u kont rajt fil-kamra mortwarja katavru. Ma nafx tħalbit bis-sima, ħriġt binajra. Il-mewt għalija jibqa' dak il-passaġġ li kulħadd irid jgħaddi minnu, ħadd ma jrid jgħaddi minnu, imma kulħadd irid jgħaddi minnu. Għalija jibqa' dak il-bib li ħadd ma jrid jiftaħ ma bil-fors trid tiftħu. U id-difna iktar makabra mill-mewt għalija jienu. Il-fatt li tara katavru bniedem kont se ngħid jiena x'in għandi dik l-ossessjoni, hawnhekk għandi poeżija fi preludju għal-mewti titkellem fuq in-nifsi nara li n-nifsi jindifen ħaj. Dik hija ossessjoni tiegħi jiena immur funeral. Ħadd ma joggost imur funerali, imma immur funerali jiena kien mort il-funeral tan-nanna ta' tfajla tiegħi, ġifieri naf li kienet mietet, kienet tidher mejta. Imma meta tniżżel katavru f'qabar u tissiġillaħ, xorta tibqa' l-ossessjoni f'moħħki li ngħid imma Madonna jekk Alla ħares qatt tinqala xi ħaġa u tal-bniedem jerġa' jidher mejjed bniedem għax mhux għax wara 24 siegħa jiġifieri kien hemm każi ta' bnedmin li ndifnu mingħajr ma kienu mejtin. Qabel
fl-antik, fi żmien il-pesta li laqtet Bormla l-Isla u l-Birgu fi żmien il-Katalessija kienu jitluhom bil-katalletti, kienu jieħduhom bil-katalletti biex jitluhom, kienet tittihom publesija, kienu jiġu ishom mejtin. Ma kienux jagħmlu 24 siegħa mejtin qabel ma jindiflu. Ma jiena dejjem f'moħħi ngħid ma' bniedem. Katavru jkun jidher. Jiena meta rajt l-ommi qed tmut, kienet ġa tal-biża qabel saret katavru, imma xorta, meta jindifem bniedem, dik l-iktar ħaġa ta' dwejja, il-partenza, tluq, il-firda, hemm il-firda, meta jmut bniedem, ma tqgħodx teħ, tħares lejk bislu idu, tħares lej wiċċu, tara jekk hux jieħu nifs, tara jekk hux qed jaħdem il-polz, tara hux qed jaħdem qalbu, ma toqgħodx teħ. Imma meta jindifen u mbagħad that is the final chapter, dak l-aħħar kapitlu, ma taraħ qatt aktar. Mux għaxħat irid joqgħod dej katavru, imma dik hija l-mewt. Jiena xewqti mhux se ssir żgur ta' immutin pistola hekk bħal di joħroġ raġġ u nispiċċa fix-xejn. M'hemmx twiebet, m'hemmx fjuri, m'hemmx xejn, m'hemmx xejn minn dik l-organizzazzjoni li hija marbuta mal-mewt. Organizzazzjoni sħiħem marbuta mal-mewt, kif tridu t-tebut, jekk tridux ta' dal-injam, jekk tridux tal-ġew, xej, m'hemmx fjuri biex xej. Talb u dis ta' kiva. Tifkira jekk trid f'Santa, imma minn bir-ritwal kollu li hemm marbut ma jsir xejn. Mhux se ssiri, imma id-difna li hija tibqa' l-iktar xi ħaġa il-mewt, u mbagħad speċjalment meta bniedem ikun jaf li se jmut. Bniedem ikun jaf b'xi mod jew ieħor. Jiena ma naqbilx li bniedem għandek tgħidlu li se jmut. Illum jgħidulek it-tobba. Il-marra taħija kellha 48 sena meta mietet. Meta għamlet l-operazzjoni xahar wara, għallu għandek kanċer. Għaltila kanċer 3/4 għalula, 3 minn 4 mifrux. Is-sitt xhur li għexet li kien baqla tgħix kienet ġa mietiethom qabel mietet. Imma jgħidulek illum it-tobba. Illum ma jaħbulekx. Jien ma naqbilx magħha. Jien nemmen li jekk bniedem teħħilu l-will to live ma jibqa' xejn. Jien nemmen li nixtieq almenu li almenu jgħidu l-familjari tiegħu. Jiena tant inħobba l-ħajja, ma kellix xi ħajja feliċi, xi ħajja ħienija. Batejt ħafna jiġifieri mhux qed ngħid, imma ma nixtieqx imut. U naħseb li ħadd ma jixtieq imut. Ħanaddu għal Sergio, għalix jgħata unek kwit, ħansaqsik Sergio, meta inħarsu lejn kidbietek, naraw l-Anton Grasso, jew għandek l-istil tijak, jew provajt tkun differenti. Minnu Sergio Grasso? Huwa replika ta' Anton Grasso li qed jipprova jimxi wara l-passi ta' missieru? Ma tantx naħseb dwarha, onestament. Issa jienu nisimgħu nitkellem nibda ngħid kemm għandi minnu. Naħseb għandi ħafna minnu daqs kemm m'għandix, jiġifieri għax anke l-qasam x'inħobbu films naraw, jiġifieri, it-tnejn inħobbu affarijiet tal-biża' imma xorta differenti. Ma naf lejn l-unika ħaġa li nagħti każ meta nikteb illi qed nikteb għalija għax hemmhekk biss inħossni nafx qed nikteb. Hemmhekk biss inħossni isni ngħid din tajba. Jekk inġi f'moħħi illi ħatoġob lil missieri lil kwalunkwe anke min qed ħajaqra, hemmhekk naħseb illi ngħid li naqbad kif ikun jieqaf jiġifieri qas inkompliha in-novella. Meta nitkellmu fuq dan il-ġeneru, ħafna drabi ngħidu ma x'inhu l-ġeneru tal-waħx u Sergio nixtieq insaqsik ftit. Meta xi ħadd jikteb
poezija tal-waħx, meta jikteb novella jew xogħol letterarju, x'irid ikollha biex taqa' taħt dan il-ġeneru? Il-waħx jien naħseb il-ħajja nara tal-waħx, il-bniedem, jivri waħx mhux neċessarjament satanizmu, dem, il-waħx nara il-ħasen tal-bniedem, il-qerq, lejra, għalija, il-bniedem fil-fatt l-aħħar ktieb li pubblikajt ħafna referenzi għan natura, kemm min-natura nemmen illi tkun aħjar mingħajr il-bniedem. Li kważi donna ardnija aħna l-bnedmin. Nemmen, iva, nemmen. Ekku, ġifiri, forsi hawnhekk għandna wkoll nax studenti wkoll tal-Malti. Kulħadd jipprova xi darba jgħid ħanipprova nikteb xi ħaġa, nipprova nikteb poeżija, storja qasira. Hekk, x'pariri tihom, x'inhuma daw l-ingredjenti illi jridu jitfgħu biex storja taqa' taħt dan il-ġeneru. Semmejt ħafna affarijiet, ġifieri imma forsi tista' telabora ftit ieħor fuq dal-punt. Naħseb illi wieħed għandu jaħseb, jiena naħseb dwar l-affarijiet tal-ħajja, eżempju li mew tal-hija l-unika ħaġa reali fil-ħajja. Hemm ħafna bosta fatturi, ġifieri kif tmut ukoll, ġifieri kif qal missieri iktar tal-biża' u ma semmix li timrat u semma li tindifen. Jien ngħid illi kemm li timrat u kemm li tindifen huma t-tnej iktar tal-waħx mill-mewt. Dik dak li naħseb u jiġifieri. U x'saħrek biex tibda tikteb xogħlijiet marbuta ma' dan il-ġeneru? Kien missierek li influenzak jew meta rid tażel triqtek, rid tażel forsi il-passjoni tal-kitba qed tara jiena ma narani xejn forsi differenti minn missieri, allura ħanażel xi ħaġa li naf illi ħadmet miegħu. Jew kellek xi ħaġa hekk li xtaqt tagħmilha minn dejjem. Ma nasibx li minn dejjem, kulħadd jgħidlek xi ħaġa ħelwa li jgħidli xi ħaġa ħelwa li inti tikteb missierek jikteb u inti ħadd kompli warajh. Le, ma naħsibx, imma dejjem kont iffissat, ġifieri fil-kodba tiegħu niftakarni tifel fl-istudju tiegħu jittajp jgħid impinġilu kif se tkun il-qoxra tal-ktieb li jmiss. Imma ma naħsibx li anzi u ġenwinament għalli li kieku jien kelli nibda nikteb illum ma kontx nippubblika kodba hekk jgħid, ġifieri llum beda jsemmi il-ktieb kif raħ nieżel. Hekk jgħid, ġifieri naħseb li kien għalih kieku le ma kontx nippubblika ġifieri. Taqranna xi xogħol illi għażilt ta' Anton. Tista' tażel li trid poeżiji, novelli f'idejk. Din il-poezija, preludju għal-mewti jisimha, li għamel referenza li u stess. Qed nisma' l-passi ħaffu lejn kamarti u nara dlam mal-kemm milux li sebaħ. Qed nisma' l-fieq u nara jnejn imdemma, nistaqsi lil innifsi għax qed jibku. In-nies qed jersqu lejja, il-qassis f'nofshom. Iħarsu donnom għadhom mhumiex jemmnu li jien mimdud ġo kaxxa taħt għajnejhom. Imbagħad rajt lagħtu jola u jinżel fuqi. Ħassejtni mmolli l fuq, magħluq fil-kaxxa. Miexi fuq l-ispallejn lejn il-karozza. Jintefgħu l-fjuri u l-bieba tissabbat u tibda l-mixja sikta lejn il-knisja. Iltqajna llum għal din l-aħħar tislima. Maħniex se naraw aktar lil ħabibna u waqt li mbikk ma nroddu lura ġismu, il-ħajja vera bdiet għalih minn issa. Ejjew anġli tas-sema jilqgħu ruħu, waslu għal-intom lejn il-ħalliq tiegħu. Nitolbu li ma jdumx ma jsieħbu miegħu. Il-qabar żgħir u dejjaq tal-familja kien ġa miftuħ, jistenna l-wasla tiegħi. Ma kliem is-saċerdot u r-raxta li ma ħassejt il-qiegħ u miegħu it-tiżbita. U l-ewwel aġna tajn tagħlaq il-qabar. Tifridni darba l-dejjem minn din id-dinja. Għajnejja ftaħt u erzaqt bleħen qawwi jien m'iniex mejjed li ħaj se titfnuni. Iżda ħadd ma semani, kulħadd telaq lejn daru. Proset. Xi ħaġa li nixtieq insaqsikom
Diġà għamel aċċenna li jew kol Anton fil-bidu. Xi ħaġa fuq l-udjenza. Mini l-udjenza ta' daw l-istejjer tal-waħx? Udjenza li forsi tiġbed magħha aktar nies ta' ċertu età, naf irġiel iktar mill-nisa, tfal iktar jew żgħażagħ aktar milli anzjani. Mini l-udjenza ta' dan il-ġeneru? Wara kollox biex Anton ippubblika 53 ktieb naħseb kien hemm qaċċ ukoll għal dawn it-tip ta' stejjer. Fidejkom, min jixtieq iwieġeb jista' jwieġeb. M'hemmx udjenza. L-udjenza tażil lilha nifisha. L-istorja tal-biża' taf tkun storja ta' daħq għal min ma jifhimix. Kulħadd jażel il-ġeneru tiegħu. Imma ma tista' tippinpontja lil ħadd. M'hemmx ingredjenti laqas. Li tifla staqsejta, tifla tallem, tifla tiegħi, staqsejta staqsi l-sħabek x'jagħmlu storja tal-biża'. Scary setting to create tension, twist, shadowing twist, being unpredictable, creepy characters u 4-5 affarijiet oħra. Jiena qatt ma kelli riċetta f'ħajti. Qatt ma mxejt b'riċetta. Qas fit-tisjir, aħseb wara fil-ħajja. Qatt mett jien ħanikteb storja tal-biża'. Meta kont nikteb impoġġi quddiem l-iskrivanija, niftaħ it-typewriter, il-cover tat-typewriter u nikteb. U qatt ma ngħid irrid nagħmel foreboding atmosphere, irrid nagħmel xejn. Meta fil-bidu meta bdejt ma niċħadx. Kont influenzat ħafna mill-kidba ta' awturi barranin. U l-aspett teatrali ma kienx nieqes f'ħajti fil-kidba tiegħi, oqbra jinfetħu, mumji u katavri. Għandi stejjeġ, għandi leads, per eżempju, dejjem ossessjonati minn meta kont żgħir li meta kont żagħżugħ, jiġifieri għax żgħir ma tkunx taf x'inhi l-mewt u mama. Jiena fil-fatt nixtieq ħafna li mitt qabel mitt missieri. Ħafna. Nitkellem ma' waħda qatt ma ninsa jiġifieri ilu snin da. Għat li dal-kodba, ma kontx tikteb dal-kodba, għaw minn uffissat, ma t-tila jiena ma jinteressanix bil-kodba. T-tila jien interessani li ma nkunx daqshekk besan f'ħajti, li ma nex imdawwar bil-besat, li twildu miegħi, li kibru miegħi, li espandew miegħi. Il-besat tiegħi, il-ħerqa tal-kidba naqset, imma il-besat tiegħi kibru iżjed, mill-mewt. Jiena kieku sakemm immut kelli nasal biex ma nibqax tibża mill-mewt, ngħid m'hemmx ċans xejn għall-anqas, mhux għall-kodba. Biex għall-anqas ngħid ma nibqax daqshekk besan. U mhux il-mewt biss, il-proċess li jwassal għall-mewt, il-mart, id-dwejja, l-uġieħ, il-biki. Is-solitudni li tkun waħdek, id-batija xi ħaġa solitarja. Mhix, ma tistax taqsama. Int waħdek tħoss salba, ħadd ma jista' jħoss l-uġieħ tiegħek. Waħdek tħossu. Bħalma ġarab il-mewt. Sta jġarab il-mewt ta' ħadd ieħor inti. Tibki tweġġa. Ma tistax tgħaddi mill-istess esperjenza li jiġifieri għalija jien personalment il-mewt tibqa' xi ħaġa li ma tistax tifdiha, m'hemmx fidwa l-mewt. Trid tkun id-dinja l-oħra, jrid ikun it-twemmin fid-dinja l-oħra biex jifdi l-mewt. M'hemmx tra oħra. Propju fuq da suġġett tal-mewt, xtaqt li wkoll naqbdu daqsxejn ta' diskursat, imma diġà ġifieri semma ħafna referenza għall-mewt, imma nixtieq nistieden ukoll lil-Amy mill-ġdid biex taqranna poeżija oħra ta' Anton. Ferrali l-aħħar grokk. Ma ferrajtlekx
xi tazza mbita xi niftakrek intu l-imbit ħaġa waħda, imma Mux l-imbit biss, il-whisky kollu, xo. Fil-ħajja, dak li tħobb, għax qasira ħafna ta' anki jekk tidher twila, ma dejjem qasira l-ħajja. Id-batija li tawwala, l-uġieħ li tawwala, imma dak li tħobb tagħmilx ħsara, dik ir-reliġjon tiegħi, tagħmilx ħsara, ma dak li tħobbu. u dak naqra grok tkun tridu wkoll u tazza Jena mbit. tlaħsebu, jena tlaħsebu. Ħa nisimgħu lil Lejmi taqranna il-poeżija Ferrari l-aħħar grok. Ferrari l-aħħar grok. Ferrari l-aħħar grok qabel inċempel l-aħħar telefonata. Il-lejla dalam kmieni wisq u ħadd mu jistennieni għax ħbiebi ħarġu jixxalaw u jinsfajt waħdi mdawwar biss bil-maskri ta' mal-ħajt. Ferrari l-aħħar grok qabel ma nitlaq. Ma rridx noħroġ minn hawn u nibqa' f'sikti. Il-ħajja taret isa ħolma u jien għadni ma nistax nemmen li jexta. Għaddit malajr u jien dejjem imħasseb. Noħlom u newdem mixja li se tibda mhux tispiċċa. Ferrari l-aħħar grok qabel ma norqod dir-raqda twila li mhux se nqum minnha. In-nies li kont naf kollha ħallewni u xejn madwar jiħlif sikta ta' biża'. Mimdud fuq soddi, nisma' l-aħħar tokki tal-arloġġ ħdejja. Il-ħajja sejra u jien imdawwar bħajt ta' maskri jieħdu l-ħajja li jien lanqas biss naf li jexta. Ferrari l-aħħar grok uħudu int minn floki. Imbagħad inbidel f'maskra u bdiet ħaq bħal maskri li hawn imdendlin f'kamarti. Il-ħajja mhix ħlief maskra u jien il-buffu u int ir-rifless tiegħi. Grazzi Amy. Sergio, il-mewt tinfluenzak fil-kitba tiegħek? ċertu xogħol iva, f'ċertu xogħol. Ma kifetlek skont il-muża naħseb, skont il-jum, skont mhux bil-fors irrid indaħħal il-mewt, ġifieri wkoll għandi novel li ktibthom qasna f'jekk u mhix pubblikati li ħadd ma miet fihom u ġifieri le mhux neċessarjament irrid indaħħal il-mewt le. Anton, naf li diġa semmejt xi ħaġa fuq das suġġett imma forsi nistgħu issa nibqgħu biss ma' din it-tema u insaqsik mod speċifiku kif tħares lejn il-mewt illum milli għandek 70 sena, forsi kif kulħadd jaf il-mewt influenzatek ħafna fil-kitbiet tiegħek u għamilt ħafna referenzi kemm fil-poeżiji u anke fix-xogħlijiet tal-romanzi u anke n-novelli li għandek. Kif tħares lejn il-mewt? Qabilt referenzi twala li għadi ġaj ġifieri, mewta li hija dik xi ħaġa li tkisser dak kollu li tkun bdejt fil-ħajja. Jekk ikollok kaxxa sul-farini tkun bdejt lila, se titlef lila. Jekk ikollok kabra għarix, se titlef lilu. Jekk ikollok villa, se titlef kull ħaġa li tkun bnejt. Il-fatt li ma aktar mill-mewt għatlek kien id-difna. U aktar mill-mewt il-proċess li wassal lejn il-mewt. Kulħadd jaf li se jmut, imma hawn xi ħadd li jrid imut. Min jista' jfdi għall-mewt? X'tista' tgħid favur il-mewt? Dik jgħidli, hawn xi ħadd li jista' jgħid xi ħaġa favur għall-mewt? Dik jgħidli lili. Hemm ħajja oħra, bil-fors temmen f'ħajja oħra. Għax kieku Alla ikun l-iktar esser unġust kieku l-mewt. Imma hemm ironija kbira li l-bidem twilet biex jgħix u mbagħad aħna ngħidu li l-unika ħaġa fer fil-ħajja hija l-mewt. Jiġifieri naslu biex insibu dak li verament huwa fer meta niġu biex immutu, meta aħna twilidna biex ngħixu. Alla ħares ma jkunx hekk, għax il-ħajja mhijiex fer. Assolutament. Hemm min kull ma jmiss isillu deb u hemm min jagħmel x'jagħmel. Ma jaqlax x'entesbu, kollox isillu suf. Hemm nies li jiżżewġu joqtlu jkollu u hemm min jiżżewweġ u jgħix f'infern. Hemm min ma jiżżewweġ u jgħix f'infern, hemm min qas jaf li twieled. Qas jaf li twieled?
Il-ħajja m'hemmx ġustifikazzjoni għaliha. Inti tiġi fid-dinja mhux għax tixtieq tiġi inti fid-dinja, għax iġibuk l-ġelidru tiegħek. Ma tistax tgħidilhom, pa, ma jien ma rridx li twieled. Jien ma rridx niġi fid-dinja, ma rridx ngħix. Kuntent li ma jkun jaf ħadd, li ma nkun ħadd, li ma nkun xejn. Għax għandi nitwieled biex imbagħti. Ma tistax tagħmlu da. Għax aħna jiena għandi poeżija fi preludju għal-mewti. Ma nafx jekk tistax iva, naħseb, le mhux. Jien għandi poeżija hawnhekk ma nafx tistax naqra. Poeżija qasira di ta' ġifieri. Poeżija lill-ommi f'jum mewta. Il-ġimgħa 28 ta' Diċembru 2007. Titkellem qed nindirizza lill-ommi, ma qed ngħid xi ħaġa fuq innifsi wkoll. Għażiża. Din it-triq waħdek imxejta. Ma nafx kontx taf li aħna konna qribek. Jien rajtek tibki ma nafx kemm il-darba. Il-bikja sikta li m'hemmx fidwa liha. Jien kont nintebaħ ma' aktar minn ħuti. U nħares lejn għajnejk imdemma jlisnu talba li jinqatt ma stajt nifhimha. Iżda dmuħtijek dejjem għaraft tostru. Rabbejtna t-tlieta ħabbejtna t-tlieta. U t-tlieta nixtiequk li għadek magħna. It-triq li passejt int mhix it-triq tagħna. U l-bikja tiegħek ma nafux nibkuha. Issa sirt naf il-firda kemm kera. X'ħassejt tassew meta tlift lill-missieri. Iżissa l-ġrajja diet, l-istorja nkidbet. Xejn ma baqa' minna li ftifkira. Jekk ngħidlek ladni nħobbok ma temminni, anqas ir-riħ ma joftom din il-firda, anqas ix-xemx ma ssaħħan din il-kesħa, anqas id-dinja ma tixxotta dema. M'hemmx waqt li għaddi bla ma nilmeħek ħdejja. U nara f'għajnejk sbieħ dik il-bissima imħalta ma' kull kien bħarira niket. Issa li nafx ħassejt meta sfajt armla naqsa ma' miegħek l-akbar telfa tiegħi. Jien naf ba' fejn tinsab, issa ferħana. Iskiet u d-boħ li ħallejt warajk sfumaw għax Kristu waħdu jimsaħ id-dmuħ tagħna. U li daħħalna miegħu u jseddaqna. Warajna nħallu l-qoxra biss u inti taf. Issa tinsab tgawdi l-armonija tal-anġli, il-qaddisin u ta' missieri u l-eżis l-oħra li tlift fit-tfuliti. Berikni ma'. Għatijom bew salija, għajdilom l-lum għadni nħobbom xorta u l-akbar bikja tiegħi mhux għalija. Iżda l-min tlift ma nsibx omora bħalek. Jien qatt ma rid titwieled u int nissiltni. Tirrepetix l-iżball li għamilt darba. Għalkemm jien naf li għad nerġgħu niltaqgħu. L-eħera storja li ktibt id-dik ta' mewtek. Il-post li ħallejt vojt mhux se jimtela. Il-ferħ bnisser fit-twelid mal-wasla jinbidel f'niket waqt il-mewt. Il-firda dil-poeżija lik. Itfira miegħek. Jiena kellimt l-ommi u għadt dak li nemmen, dak li nħoss. Terġax tirrepeti l-iżball li terġa' twillidni. Għax il-ħajja biex tagħna. Ħadd ma jkun jixtieq jitwieled, ħadd ma jixtieq imut, imma ħadd ma jkun jaf li twieled. Mhux aħna nwildu lil nfusna u jiena kettilha l-ommi. Jien għamilt żmien twil
nemmen li ma nerġawx niltaqgħu wara dil-ħajja. Lil-Kristu darba staqsew għalulu mara żewġet seba' irġiel, min se jkun ir-raġel tagħha wara dil-ħajja? U jġibhom għallhom fid-dinja l-oħra la jżewġu lanqas jiżżewġu. Darba żmien ilu kelli ċans naqra xi ħaġa f'serata u ltqajt ma' prepostu bil-kirkar għatlu fader, taħseb li wara din il-ħajja nerġgħu niltaqgħu? Għalla ħares le għalli. Għatlu għalla ħares le. Għax li tiltaqa' ma' min tħobb tieħu gost. Għatlu ma jekk ikun hemm mara li tagħmel li raġel tagħha ħajtu infern f'dil ħajja, jew viċi versa. Għatlu se jiltaqgħu daw. Għalli niltaqgħu kif iridna hu. U dik baqgħet moħħi dik is-sentenza. Nixtieq niltaqa' ma' missierin jekk hemm xi ħadd għażiż għalija għatlek liftu ta' 8 snin il-missierin. U dejjem niġri warajh, dejjem nipprova nfittxu. Għax liftu meta 8 snin, x'inhu ma 8 snin fil-ħajja? X'ifissru 8 snin fil-ħajja? Irridu lura. Rrid narah. Ovvjament, sijanzi su hekk daw iseħħu biex nitlu fil-qasam tal-biża, daw beżawni ħafna daw l-affarijiet. Taqbad id, ikunu mdawrin mal-mejda, tazza rasa l-isfel, l-alfabet fuq it-tri, in-numri, ikollok medium tajjeb, jipprova jlaqqek mal-ispirtu li tixtieq tiltaqa' miegħu. Il-nies ovvjament ma taqbel u l-qasien jiena jbeżżawni ħafna dawn l-affarijiet. Xi ħaġa vera tal-biża' lija. Jiena when they are gone, let them rest in peace. Don't bring them back. Le tippruvax tikkuntattja, tħobb kemm tħobb, ma tistax. Hemm din oħra, din il-ħajja tagħna tagħhom hija d-dinja l-oħra. Nittama li nerġgħu niltaqgħu u nibqa' nżomm dik is-sentenza li qalli dak il-qassis. Niltaqgħu kif iridna hu. Ma nistax ma nsaqsikom xi ħaġa li lili kull darba li nfittex il-kotba ta' Anton speċjalment hija l-qoxra tat-titli tagħkom. Jiena kotba ta' Anton għandi mhux ħażin id-dar, ma ġibt miegħi rusa illi kif taraħ mill-ewwel ħajtik indikazzjoni ta' x'ħataqra. Isma' l-kotba tiegħi mhux tajbin għat-tfal. Ġibt ukoll wirdin għaliex proprja xtaqt ngħidlek ukoll li jidir li kont smajta f'xi intervista oħra li tibża mill-wirdin imma tikteb fuq il-wirdin. Nibża fuq dak kollu, nikteb fuq dak kollu li nibża minnu jiena u nikteb fuq dak kollu li għamilni differenti bħala bniedem. Jiena nħobb ħafna l-annimali, pereżempju jekk tara l-kotba tiegħi issib ħafna moħqrija. Jiena l-bniedem inħobbu ħafna. L-annimali, imma kollox kontra li ssib fiha nnifsi bħala bniedem. Dik it-tieni edizzjoni, dik għandha dik erġajt ktibta, jiġifieri revedejtu da, ktibtu u żied 7 stejjer li ma nix inklużi fl-ewwel edizzjoni wkoll, kompli għax U ġibtu ukoll ieħor li rġajt ippubblikajt stejjer tal-miliet. U revedejtu wkoll da. Fil-fatt biex nkun qed insemmi xi ħaġa li semmejt fil-mistoqsija li semmejt qabel, wieħed mill-ġeneri li nallem jiena l-iskola l-istudenti tad-9 sena huwa l-ġeneru tal-waħx u meta għażiltilhom storja mill-xogħlijiet li għandek, għażiltilhom logħba tal-miliet fejn fost l-oħrajn fl-aħħar mbagħad nispiċċaw bil-Father Christmas bis-sikkina. Ġifieri qed taraw fejn il-mod ta' kif jagħti dinamiċità ġdida lill-affarijiet li huma komuni. Imma naf li ma fadlinniex ħin, nixtieq ukoll nisma' lil Anton jaqra xogħol ta' Sergio
Anton, għazil xi xogħol li tixtieq taqsmu magħna ta' Sergio? Jgħid li Sergio x'tixtieq naqralu tgħid li daqsxejn inti? Li ħoġob lilek. Jiena żilt imma ħalli sib li poeżija tiegħek daqsxejn qabel ma sakemm ifittixa Sergio nixtieq mhux jiġifieri imma di xi ħaġa l-qalbi ħafna u nixtieq ngħidha. Għadu kemm ħareġ ktieb. The Valancourt Book of World Horror Stories, it-tieni volum da. Da ġie publikat l-Amerika. U dana it-tieni volum. Dana jinkludi 20 storja, jew 21 ma nafx. 20 storja tal-biża. Tal-aħjar kittiba mid-dinja kollha. U nosni kuntent ħafna jiena. Illi hawn storja tiegħi hawnhekk ukoll. Switzerland, Brazil, South Korea, Nigeria, France, Israel, insomma, u Malta. U għaw ismi wkoll. Dina ġiet kombinazzjoni. Daw l-edituri ta' din il-pubblikazzjoni ikkuntattjawni xi żmien ilu. U jiena disastru fejn tidħol teknika, ġifieri wiġbithom Anett it-tfajla tiegħi. Għaltilhom li jiena ma niktibx bl-Ingliż, ovvjament m'għandix intihom għax huma xtaw storja bl-Ingliż. U dak kien hemm wieħed li xtara l-ewwel volum tagħhom. U għallhom isma' għallhom Malta, għallhom għandna awturi ismu marbut essenzjalment ma' dan il-ġeneru, għallhom speċi għallu iva, għallu ikkuntattjani ma tana xejn, għax m'għandu xejn xitina bl-Ingliż. U da għallhom isma' għallhom naqleb żewġ stejjer tiegħu tlieta. Għallu bil-qalb kollha xtaqnija ħana għaleb tliet stejjer, għallu li jażel waħda tilhom għażluha intom, għamlu li tridu. U għażlu l-istorja in-Nemla di Ant. Maħuda ma nafx mis-16 il-ktib tiegħi ma nafx min orqod għada ma jisbaħx. Imma nosni kuntent ħafna li għall-anqas hemm isem Malta msemmi ovvjament, hemm ismi wkoll bħala waħed mill-awturi da madwar imma mhux awturi Ingliżi, Amerikani minn kull imkien. Minn kull imkien. Maqlubin bl-Ingliż kollha dan. Ġifri minn madwar id-dinja kollha. Ngħid għal-Malta, għalmenu, imsemmija wkoll. Sibta Sergio il-poeżija? Proset. Taħt is-sellum. Dak it-tfajjel bil-qiegħda bidejh u ras u markub tejh jafa sajnejh u jistaqsi. Ħsebietu jitawġu biex jimirħu, bla tlaqliqa, bla mistkija. Kien jien. Min tabtablu fuq rasu, jew tħajjar jerfaw u anqas ħares lejh jafalix. Niftakru joħroġ u jimxi mbeħ għal qudiem is-sellum u jintasab mal-art. Kien hemm min inħassad, daħaq persuna ħelwa u dajfa, kien hemm min tkasa, kasbar, beżaq fuq ġisem jikraħu moqsis. U lilkom kollha jifimkom u ma jlumkomx minkejja li intom ma tifmuħx u tlumuh. U għamiltu sew li qatt mużajtu s-sellum laqanqu u xarbu għax ħassu ta' wen salieħ. Niftakar li tfajjel qiegħed idejh mal-ewwel staffa u jokrob. Is-sellum telgħu ta' tfajjel li kien għażel li jibqa' tiela minkejja l-ara quddiem. Kif rasu qabżet l-istaffi feraħ u ma tax każ kien sar żagħżugħ. Xamlarja bnina u ħassa kisħat nixxiflu dmuħ xieħ illi ma setax imut. Werzaq għax feraħ. Miet għax waqa.
Kif raw mitlu ribsaqajn is-sellum uħud qavġu minn fuq uħud tant ħassruh li anqas difnuh tefgħu fil-baħar u tawh salba. U llum taħt is-sellum hemm raġel moħħu tqil bil-ħsibijiet u fosthom hemm ħsieb jirrenja. Ta' raġel li jiftakar fit-tifel ta' qablu u jibkieħ għax ma laħaqx sar żagħżugħ u jibża li hu ma jilħaqx isir raġel. Jew jekk jitla s-sellum għax minn għalih li sar raġel jaqgħu koll u jmut ukoll. Persuna li taħseb li forsi tmim mimli għal ħajja vojta. Persuna li titbissem bikjieta li dak ir-raġel u jien. Se jkonna nikkonkludu hawnhekk, grazzi Sergio, grazzi Anton illi paxxejtuna wkoll nismawkom dejjem pjaċir tiegħi li nitkellem magħkom, pjaċir tiegħi wkoll li nisma' l-vuċi sabiħa tiegħek Anton, vera naħseb kulħadd jaqbel hawnhekk illi l-qari tiegħu huwa qari illi bil-vuċi illi għandu naħseb illi jagħti dimensjoni ġdida lix-xogħol letterarju. Nistedinkom biex min jixtieq jixtri xi kotba ta' Anton jista' jaqbes qabża sal-istent tal-Horizons jew inkella sal-istent tal-Aqda tal-Malti għandna xi kotba għal bejħ u nirringrazzjakom tal-li segwejtu din it-taħdita. Grazzi.